Paġna ġdida fl-istorja tal-Malti. Fis-17 ta' Ġunju tnieda l-ewwel Dizzjonarju Nazzjonali Diġitali tal-Malti. Id-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta ħabbar il-bidu tal-proġett tad-Dizzjonarju Nazzjonali Diġitali. Riżorsa ta' referenza awtorevoli, moderna u aċċessibbli minn kulħadd mingħajr ħlas. Il-Malti għandu ħafna dizzjonarji tal-karta, imma għall-ewwel darba ħajkonna dizzjonarju diġitali li jista' jaċċessaħ kulħadd minn kull imkien bla ħlas u li nibqgħu naġġornawh. Dak huwa s-sabiħ tad-diġitali tal-online li mhux bħal meta għandek dizzjonarju tal-karta tistampaħ u daqshekk u hekk għalaqt il-paġna, imma nistgħu nibqgħu nżidu kliem ġdid li jidħol fil-lingwa, tifsiri ġodda li nitgħallmu bihom u bekk il-lingwa Maltija tkun aġġornata u tidħol fl-era diġitali wkoll. L-idea bdiet sentejn ilu u bis-saħħa ta' esperti mill-loqsma tal-lessikografija, l-lingwistika, il-lingwistika tal-korpus u t-teknoloġija tal-informatika beda jinbena dizzjonarju li għati d-definizzjoni bil-Malti, l-ekwivalenti bl-Ingliż, tarif grammatikali u gwida għat-lissin. Eżempji bbażati fuq l-użu naturali tal-lingwa, l-idjomi u l-frażijiet u n-nisel tal-kliem. Bħala tqassim se jkun fih il-kelma ewlenija, jien naf ngħidu aħna frisk. U l-ewwel ħaġa innovattiva hija li għandek il-ħoss kif tinstema' il-kelma. Bad għandek it-tifsiriet. Jiġu mela għandek frisk nom, il-mod tal-kelma, hawnhekk hawn il-frisk, u frisk bħala aġġettiv. Pereżempju il-ħut frisk jew il-frott frisk għadu jinqata'. U kull darba għandna t-tifsira tagħhom. Apparti t-tifsiriet għandna wkoll ħafna frażijiet, jiġifieri frisk, pereżempju, jew frisk bħal ħassa. Kull darba bit-tifsira tagħhom. Apparti minn hekk imbagħad nibqgħu niżlin sakemm naslu sa l-etimoloġija ngħidulha, ġifieri minn fejn ġejja il-kelma. Il-Professur Michael Spanjol u s-Sur Dwayne Ellul huma l-Edituri Ġenerali u Bradley Kakija huwa l-Uffiċjal Xjentifiku.